Proġett li se jiswa madwar 6 biljun euro u il-Ministru tal-Finanzi m'għandux opinjoni dwaru. Il-preżentazzjoni tal-pjan tal-esperti barranin dwar il-metro li saret is-sibt li għadda ħadet madwar satejn, imbniet ukoll tindal tal-apposta fi Pjazza Tritoni. Proġett fuq skala nazzjonali li il-Ministru tal-Finanzi ma jridx jikkommetti ruħu fuqu. Hija din is-sitwazzjoni stramba li poġġa lilu nnifsu fiha l-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana meta kienet iwieġeb lill-Gazzetta Malta Today. Mingħajr ma tal opinjoni tiegħu dwar il-proġett, Clyde Caruana qal li se jkun hemm diskussjoni estensiva dwar l-aspetti finanzjarji, iżda insista li l-proposta sissa kienet kwistjoni ta' konsultazzjoni pubblika, konsultazzjoni li jidher li hu mhux se jagħti l-opinjoni tiegħu fiha. Mistoqsi jekk din in-nefqa kbira li l-pajjiż jista' jkun li jidħol għaliha u x'tawġieħ ta' ras għall-Ministru tal-Finanzi, Caruana saħaq li meta jasal iż-żmien iħares lejn is-sitwazzjoni iktar mill-qrib, iżda naqas milli jikkummenta wisq dwar din it-tema. Dan kollu wasal wara li l-Gvern żvela r-riżultati ta' studji mwettqa mid-ditta ta' konsulenza RAP dwar sistema ta' trasport tal-massa taħt l-art, sistema simili li kien ippropona l-Partit Nazzjonalista fl-2017 u l-Labour kien prova jirredikola. Bl-isem ta' Malta Metro, il-proposta tidentifika 25 stazzjon fuq 3 rotot ta' 25 km li se jinbnew fuq perjodu ta' 20 sena f'numru ta' lokalitajiet madwar Malta, iżda mhux f'Għawdex. Dakinhar li tħabbar dan il-pjan, il-Prim Ministru Robert Abela ħarab mill-mistoqsijiet tal-midja.